mhuwiex f'xifer l-irdum, Oliver, qiegħed fqieħ l-irdum. Stennejt il-leħen tal-mulej biex nisma' x'jrid jgħid u fl-aħħar huwa niżel hawn u qalli kliem sabiħ. Refani minn ġoqih l-irdum fejn darba kont waqgħajt. Naddaf li l-ġrieħi li ġarrabt u ħadni biex nistrieħ. Imbagħad għallimni għanijiet sbieħ li qabel qatt ma ngħid u wedni li ma jitlaqnix biex ma naqax fl-irdum. Kemm huma kbar l-ġubijiet li tażelint mulej, illum ninsab ferħan mill-ġdid u qisu qatt ma kien. Din hija poeżija li jintużat propju fil-funeral ta' Oliver, stennejt il-leħen tal-mulej. U qed naraw li hija marbuta fiha l-element reliġjuż, il-mulej, u allura dik il-fidi li Oliver fl-aħħar żmien ta' ħajtu, aktar ma beda jgħaddi żmien, aktar għalmenu jien rajtu jien kont tiltaqa' miegħu kuljum, aktar narah jemmen fidi u b'qawwa verament b'saħħitha. Din il-poeżija li tfakkarni daqsxejn f'Dante Alighieri. Iswa hemm parallel. F'Dante fid-Divina Kommedja jibda pratikament f'mument imwier ta' ħajtu. Jiġifieri mitluf ġo bosk mudlam. Mi ritrovaj in una selva oscura. Mbagħad Dante jagħmel dal-vjaġġ fl-infern, fil-purgatorju, fil-ġenna u fl-aħħar jirredimi ruħu. U jgħid mela fil-li kien nella selva oskura, fil-foresta mudlama. U jispiċċa biex joħroġ a riveder l-stelle, biex nerġa' nara l-istilel, jiġifieri il-ġenna. Oliver ma jużax l-istess metafora, imma ftit jew wisq f'din il-poeżija qed jgħid l-istess ħaġa u qed jgħid. Stennejt il-leħen tal-mulej biex nisma' x'jrid jgħid u fl-aħħar huwa niżel hawn. Hawn fejn? Refani minn ġoqih l-irdum. Mela il-metafora hawnhekk hija tal-irdum. Mhuwiex f'xifer l-irdum, Oliver, qiegħed fqieħ l-irdum, fl-abissi li kien fihom. U l-mulej jerfaw minn xaru u xek. Għaliex? Għax jallimni għanjiet sbieħ biex ma nerġax naqa' fl-irdum. Mela bħalma Dante Alla ħarġu u l-fidi ħarġitu mill-infern u jew mill-ħajja mwiera bil-metafora tal-bosk tal-foresta biex jara l-istilel, ċoħe biex jara l-ġenna, hawnhekk ukoll il-mulej jgħin lil Oliver Friġġieri jinsa dak li moddi imwier, ikraħ u jerfaw il-barra mill-irdum. U għaw jidħol it-tieni element li jolqotni u jingħid dal-irdum. X'kien? La waqaf l-irdum. Għal xiex kienet jirreferi Oliver? Kienet jirreferi għal żożija tiegħu, jiġifieri għal-poeta ribelli, għal-kittib ribelli, għax niftakru li Oliver Friġġieri beda fil-moviment Ewmien letterarju bħala rivoluzzjonarju. Pratikament, meta nqabblu mat-tradizzjoni letterarja ta' dak iż-żmien, huwa il-bniedem li jikteb dwar topics li kienu anatema. Dak iż-żmien jikteb dwar id-divorzju, jikteb dwar l-omosessualità. Mela issa li xjaħ u l-immatura qed iħoss dan il-perjodu bħala mument li qed jiġħdu pratikament u jew nkella qed jiġħad lilu nnifsu bħala kittib politiku għax wara l-fażi tar-ribellioni kontra t-tradizzjoni għandna l-Oliver Friġġieri politiku. Fil-gżira ta' Parsi ma jikbrux juri, fil-Parlament ma jikbrux juri. Allura qed jgħid ukoll isma' pratikament dak kollu li għamilt jiena meta tkellimt, meta esprimejt il-ħsibijiet tiegħi dwar il-waqa etika ta' pajjiżna, il-politika kattiva li waslitna kważi biex nitqabdu ma' xulxin, da kollu kien għal xejn, anzi llum naraħ bħala li kont propju fil-fossa
u kellu jkun Alla, kellha tkun il-fidi li toħroġni minn dak kollu. Min jaf dawn huma kollha ħsibijiet ovvjament li jgħaddu minn moħħ il-poeta u li aħna ninterpretaw jew nippruvaw ninterpretaw li hu żgur li Oliver aktar ma għadda żmien aktar resaq lejn il-fidi u meta ngħid il-fidi hija l-fidi Kattolika u kien jgħid li mingħajr il-fidi m'aħna xejn. Hekk ma nemnux m'aħna xejn. Mhux bil-fors wieħed jaqbel miegħu fl-isfumaturi kollha tiegħu, però dan kien il-perkors ta' dan il-bniedem. Ta' dan il-bniedem li beda ribelli, rivoluzzjonarju, kontra tradizzjoni ikkakmata, speċjalment fil-qasam letterarju, kompla b'impenn politiku propju biex itejjeb il-qagħda tan-nies f'pajjiżna u biex jirreżisti il-politika maħmuġa li kienet għaddejja f'dawk iż-żminijiet, biex imbagħad però nesa kollox ħareġ minn dak l-irdum u riesa lejn Alla. U fil-21 ta' Novembru jekk twettaq dak li emmen fih Oliver fil-jum tal-mowt, Oliver iltaqa' mal-mulej li refgħu mill-irdum u flimkien setgħu u għadhom probabbilment jagħmlu dawn l-ġubijiet il-kbar li għażel il-mulej imma li wettaqhom Oliver Friġġieri.